Is-sib filgħodu il-Kunsill Studenti Universitarji ħejjew dimostrazzjoni quddiem Kastilja sabiex jesprimu r-rabja tagħhom dwar il-kummerċjalizzazzjoni ta' kemuna kif ukoll il-bajjiet kollha fil-Gżejjer Maltin. Huma għamlu dan blan li jsostnu l-importanza li jinżamm l-isbuħija naturali tal-bajjiet u li dawn il-bajjiet ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Il-KSU sostnew li din il-kummerċjalizzazzjoni tal-bajjiet saret minħabba l-ammont kbir ta' textures, umbrellel, dajjes kbar u diversi kiosks. Dawn jaffettwaw it-tranquillità naturali ta' dawn il-postijiet kif ukoll joħolqu riski ambjentali minħabba l-iskart eċċessiv u t-tniġġis tal-istorbju. Huma jemmnu li l-bajjiet huma teżor tal-poplu Malti u ma jridux li l-ftit individwi b'riżorsi finanzjarji jieħdu dawn il-postijiet pubbliċi għal benefiċċju personali tagħhom u sostnew li huwa l-obbligu tagħhom u tal-poplu li jieħdu ħsieb u jippreservaw l-isbuħija naturali tal-bajjiet għal ġenerazzjonijiet ġejjena. Mattias Azzoppardi l-uffiċjal tal-politika soċjali tal-KSU tkellem ma' Net News u spjega għalhom organizzaw din id-dimostrazzjoni filwaqt li enfasizza r-rabja tagħhom dwar din il-kwistjoni. Dimostrazzjoni tal-lum qiegħda għax aħna nħossu ra studenti li llum il-ġurnata ma tistax tmur fuq bajja u tgħid intefa' hemmhekk ġib xi goman tiegħek tmur fuq il-bajja. Il-bajjiet kważi kollha ta' Malta spiċċaw kommerċjalizzati m'għadhomx tagħna, naraw bil-Blue Lagoon, kellna l-istorja ta' deck chairs, issa ta' deck chairs, hawn min qed jgħid li solvejnija l-problema ma l-problema mhijiex hekk biss. Hemm ħafna kiosks, hemm ħafna turisti u xorta l-bajjiet mhumiex tal-poplu Maltin, ma nistgħux immorru ngawduhom m'għandux ikun. U għalhekk aħna ħriġna nixtiequ nagħmlu punt li kellna niġu hawnhekk biex nieħdu ġurnata gost fuq il-bajja flimkien mhux fuq il-bajjiet tagħna. Din id-dimostrazzjoni ġiet organizzata bħala risposta għal din il-problema u sabiex jibgħatu l-messaġġ li l-bajjiet għandhom ikunu miftuħa u aċċessibbli għal kulħadd u li huma mhux ser jippermettu l-esploitazzjoni għal għan privat.